X'inhi l-iktar ħaġa li tħobb tagħmel? Nagħti Bartolo. Suppost ngħid sess naħseb. Immaġna li. Inti perikolus. 7 L-Ekwador inches. leverage huwa 7 inches. Situazzjoni oħra li toħloq trauma hija simili ħafna. Forse timmurna għawis qastra tablu bħalissa ma I thought I'd say it anyway. U inti tieħu mir-ras mill-glans sa isfel sa fejn jibdew testikoli. Tiċċiti għax u tiġbed inċieħor. Xi kostitwixxi edukazzjoni sesswali tajba? L-attitudni tal-għalliem. fallutem. Ħalħin sakemm dak li jibdejt nipproċessa hemmhekk sar eċitanti U l-kelma violentat vera f'postem. Tossal kes ħabbhom. Eżattament ta' fiħaris lejja meta tgħidha di. Għax inti tissemmi l-Ekwador f'ħalek. Li s-soċjetà deċidilha tantu perikolus, x'ikun għamel tifel bħal